B'80 riċetta mill-kċina ta' 8 koki tnediet edizzjoni oħra tal-ktieb Tisjir mill-qalb. Edizzjoni li bħalta qabilha se tara l-qlieħ imur għal Malta Community Chest Fund. Il-mappa bil-bandiera Maltija fin-nofs fuq il-faċċata tal-ktieb tirrappreżenta l-fatt li l-koki li kitbu riċetti huma kollha Maltin li iżda jgħixu barra minn Malta, f'pajjiżi bħall-Indja, il-Kuwait, l-Ingilterra u l-kontinent Awstraljan. Gradwati bħala Master Chefs mill-Università ta' Malta, il-koki xorta baqgħu marbuta lejn l-eruq tagħhom, tant li fil-pajjiżi rispettivi li jgħixu fihom huma magħrufin l-aktar għat-tisjir tagħhom b'riċetti mill-kċina Maltija. Il-ħut u l-ħaxix ukoll jingħataw prominenza fil-faċċata ta' Tisjir mill-qalb bil-messaġġ li jrid jitwassal ikun dwar l-importanza tal-konsum tikel Mediterranju tajjeb għas-saħħa. Lino Xkembri mill-Università ta' Malta spjega it-tip ta' riċetti miktuba f'dan il-ktieb. Ir-riċetti huma dawk li nafu bihom lokalment, ġifieri dawk li kulħadd isajjar. U l-ktieb huwa miktub biex it-tisir isir ġoddar. Ir-riċetti kollha għandhom xi ħaġa partikolari li jinżlu qasel ma' kull min għandu għall-qalbu it-tisir u l-ikel. Tisjir mill-qalb 2017 jinsab għal beħ mill-ħwienet ewlenin u fl-uffiċċji tal-Malta Community Chest Fund.